Fl-2007 l-Arċidjoċesi ta' Los Angeles ħalset kważi €1,000,000 lil vittmi ta' abbużi sesswali minn saċerdoti. B'kollox din l-Arċidjoċesi ħalset $660 miljun lil 508 vittma ta' abbuż sesswali. F'Lulju ta' 6 snin ilu l-Knisja Kattolika fl-Ingilterra ħalset ma' $635,000 sterlina kumpens wara li saċerdot abbuża sesswalment minn abbati f'Coventry. Is-somma ta' madwar €350,000 ingħatat lil dan ir-raġel illi lum għandu 35 sena u jibati minn diżabilità. Huwa kien dam jiġi abbużat 11 sena fl-età ta' bejn 7 u 18 sena. F'Marzu li għadda l-Ordni tal-Ġeżwiti fl-Istati Uniti ħalset mal-$166 miljun lil vittmi ta' saċerdoti pedofili. Il-każijiet ġew irrapportati sentejn ilu. L-abużi sesswali ġraw bejn l-1940 u l-1990 fil-provinċja ta' Oregon. Minħabba dan il-kumpens, dawn il-Ġeżwiti jinsabu f'xifer li fallu minħabba li fil-provinċja għandhom biss investiti mal-$5 miljun u $62 miljun fi proprjetajiet. Din il-ġimgħa djoċesi ta' Libano Honda fil-Kolumbja ġiet ordnata tħallas kumpens ta' $238,000 li żewġ familji li tfal tagħhom ġew stuprati minn saċerdot. Din is-somma hija għolja ħafna meta tqis il-faqar li hemm f'dan il-pajjiż. Kumpens ieħor ingħata mid-djoċesi ta' Baton Rouge f'Los Angeles. 23 saċerdot kienu akkużati li abbużaw minn 35 tfal. B'kollox il-kumpens kien jammonta għal $1,600,000, ekwivalenti għal €1,100,000. Marzu ta' din is-sena l-Knisja Kattolika fil-Ġermanja offrit sa €5,000 f'kumpens lil vittmi ta' saċerdoti, filwaqt li qalet ukoll li se twaqqaf fond ta' €500,000 sabiex tippreveni abbużi barra Knisja. Din is-somma ġiet ikkritikata minn bosta għax hija baxxa ħafna.